Il-Bord tal-MATSEC ħass li kellu joħroġ kjarifika dwar l-eżami tas-Systems of Knowledge ta' din is-sena. Dan wara l-baraxx ta' kritika li rċieva l-istess bord mingħand studenti li spiċċaw weħlu fl-eżami tal-kitba. Fil-fatt il-bord qal li rċieva numru tal-menti minn studenti li poġġew għal dan l-eżami u li m'għaddewx minkejja li ġabu marka tajba ħafna fil-proġett li hu parti minn dan l-istess eżami. Il-proġett iġor 40% tal-marka totali tal-eżami. Skont il-MATSEC, l-istudenti ma femux kif dan is-suġġett qed jiġi eżaminat. Jidher li xi studenti ħasbu li l-marki tal-proġett jiżdiedu mal-marki tal-karta miktuba, iżda l-bord qal li biex kandidat jgħaddi mill-eżami irid jgħaddi mill-karta tal-kitba wkoll. Skont il-bord, il-kandidati qegħdin jiffukaw fuq sezzjoni waħda jew tnejn biss tas-suġġett u mhux qed jagħtu wisq importanza lis-sezzjonijiet l-oħra. Il-bord qal li l-kandidati marru qar fil-karta miktuba u kisbu marki iktar baxxi minn snin moddija u bekk kellha titbaxxa l-marka minima biex jgħaddu. Minkejja dan, il-perċentwali ta' studenti li m'għaddewx f'din is-sessjoni xorta kienet ogħla minn ta' snin ta' qabel.